Grazzi Malta. Dan huwa l-messaġġ ta' numru ta' immigranti li jinsabu fiċ-ċentri ta' detenzjoni f'Hal Safi u f'Hal Far. Sissa din is-sena daħlu f'Malta 1079 immigrant, filwaqt li s-sena l-oħra daħlu 1890. B'kollox minn Marzu 2002 daħlu 17,743 immigranti regolari. Iż-żewġ ċentri ta' detenzjoni ta' Hal Safi u Hal Far infetħu għall-membri tal-midja fejn dawn setgħu jiehdu filmati u jitkellmu mal-immigranti preżenti. Bla dubju mhuwiex kollox wartu żgħar, għaliex ċentru ta' detenzjoni jibqa' dejjem post ristrett u m'assess taħt sigurtà. Iżda diversi immigranti urew il-gratitudni tagħhom qabel xejn għal fatt li ġew salvati mill-baħar u għall-attenzjoni u l-kura li qed jirċievu f'pajjiżna. Kull wieħed u waħda minn dawn il-persuni ġor miegħu storja li ħafna drabi tkun tinvolvi tbatija u sagrifiċċji. Min kliem dawn il-persuni jidher li f'Malta sabu trattament wisq aħjar minn dak li kellhom f'pajjiżhom, kif ukoll mill-pajjiżi li kellhom jgħaddu minnhom matul il-vjaġġ diffiċli tagħhom. Minkejja dan huma għandhom ix-xewqa li joħorġu miċ-ċentru ta' detenzjoni u jkunu jistgħu jfittxu xogħol sabiex jgħixu ħajja aħjar, kif ukoll jgħinu u jiltaqgħu mal-familja tagħhom. Thank you for all they have done. We are here. Thank you for everything, for their helping us. And we want to hear out from here and to work and live freely. I want to be free to help my family, my family is not in a good condition. I need to help my family. Bhalissa hemm 922 immigrant fiċ-ċentri ta' detenzjoni li qed jokkupaw l-ispazju kollu disponibbli fiż-żewġ ċentri. F'każ ta' emerġenza ikollhom jintużaw 36 dar mobbli li jinżammu bħala l-aħħar riżors. B'referenza għall kritika li saret dan l-aħħar, jirriżulta li fil-każ ta' immigranti vulnerabbli bħal tfal, il-policy hija li dawn jinħelsu miċ-ċentru ta' detenzjoni fl-iqsar żmien possibbli sakemm isirulhom it-testijiet u l-arranġamenti neċessarji.